اقرا حيلي اقرا حيلي يوم 13 هكا ما اقرا حيلي عليا بالمطلوب اقرا حيلي الطرق Konkludi Mario. اقرا حيلي ħansaħsek oħra, veru li għamiltu ftehim bil-moħbi tal-poplu mal-pulizija illi mitnej sal-ħamis il-ħlas tal-pulizija tittamlu s-soċjetà tal-banda jew il-Kumitat tal-Festi Esterni. Mhux vera. Wixbu li għaldej. mhux vera. Ok, mhux vera. Mela, Mhux vera. il-senjur temmek ningrazzjak Mario. Wara x'qed Sejtana nkella. bil-konsegwenzi li qed tgħid. mhux vera. Tinsaqsik. Le, mhux Għaxa vera. għajdut. qed tinsinwa. Le, mistoqsija, Ara mux. Ok, jirrispondik li mhux Ara vera. x'qed tgħid bil-konsegwenzi li qed tgħid. Le, mux konsegwenza. Ara x'qed tgħid bil-konsegwenzi li Ok, qed tgħid. inta sejtu għallek mhux vera. Ok, il-senjur ta' hawnhekk. Don Għajdil. Antonio, jiex ta' tensaqsik wahda. Ħafna festi Nistgħu ċentinari. jġestihux. Mela, U mela. għaw ftit li kważi waslu biex jilħu ċentinarja. Aħna bħala fest għadna nitwildu. Għadna tarbija għadna din nikbru. Li għanna b'dak il-dokument tajtinna saqajna. Tista' tgħidilna aħna l-festizza li għadna nibdew kull minna 10 snin u 15 sena u 20 sena. Għarek, sa nagħmlu b'dak il-dokument. Ok, Meta aħna ma nirringrazzjak. nistgħux nżidu l-affarijiet tagħna. Nirringrazzjak il-senjur. Issa, t-intervjeni, għan iħdu għom malaj. Nishtiq nirrispondi lil Dun Toledo li l-ewwel dar fuq il-pubbliku għawek u għallhom jekk tmorru l-Knisja. Jiena mmur il-Qudies, Dun Toledo, din l-atteġġjament li trid man-nies biex tiġbidhom lejn il-Knisja. Jiena mmur il-Qudies. Xi ħaġa oħra, jiena ġej minn ħal-Balsam, il-Gazin San Gabriel, aħna fil-festa hekk hawn il-ħabib tiegħi tal-Gazin liħor. Nieħdu għan xulxin bil-banda b'kollox nibqgħu deħlin il-Gazin ndoqqu għandhom. Issa fid-dokument jgħidlek ibqa' dejjem qudiem il-Gazin liħor. Aħna x'nagħmlu? Dik ir-reliġjon li trid jiena meta jkolli xi ngħid ma' xi ħadd ieħor il-Knisja tgħidlek irranġa miegħu, mhux ibqa' dejjem quddiemu. Issa xi ħaġa oħra tal-aħħar għaliex in-nies tal-kleru ma jieħdux sem fl-attivitajiet ta' barra, jekk aħna rridu n-nies ta' barra jeħtlu ġewwa, għaliex ta' barra ma tarhomx. Il-qassis ma tarax mal-marċ, għaliex? Grazzi. Don Anton kontu taraw, ġini do, u kol. Għajdilna, t-rispondi, Mela, titti kommenta, Mela, komment. jiġifieri saret kritika li kollox f'borma waħda. U saret kritika li diskriminatorju. Jo waħda, jo l-oħra. Jiġifieri dwar il-ħruġ minn niċċa mhux kastik ta' ħadd. Imma għamilnija funzjoni liturġika u paraliturġika. Mhux kastik biex nagħtu sens mhux tal-istatwa imma ta' dak li tirrappreżenta l-istatwa. U mhix diskriminatorja għax mhux kastik, jew diskriminatorja, jew kulħadd xorta. Jiġifieri. Mela, għanna nis, issa għodu paċenza dawk li ftemma li jitkellmu għajdilna fader. Tiżidux iktar nis, ma nistawx, komplu. Jiena ħanitkellem bħala kappillan li m'għandix festa b'mod tradizzjonali. Festa ssir, niċċelebraw il-festa tal-patrun, però mhux b'mod tradizzjonali kif qegħdin insemmu hawnhekk. Però nixtieq ngħid Inti minnu ħaġa. l-patrun tiegħek? San George Preka, Swatar. Jien nixtieq ngħid ħaġa, jiena l-festi nħobbhom. Il-festi nħobbhom, kont il-ħamrun, ħabbejt il-fest hemmhekk. U ma dak li qegħdin ngħidu aħna u qed ngħid jiġri fissem anke l-kappillan li għandhom il-festi, jiġri titkellem fissem u għax nasban nista' la m'għandix festa. Il-kappillani mhux veru ma jħobbux il-festi, il-kappillani jħobbu l-festi. Aħna rridu li l-festi jsiru kif għandhom isiru, li jkunu festi reliġjużi, festi insar, dak kollu marbut magħhom. Anke tradizzjoni hija sabiħa, sakemm m'hemmx l-eżaġerazzjoni. Ġifri bl-ebda mod, nixtieq nagħmilha ċara, bl-ebda mod il-kappillani toħduwix li aħna kontra, assolutament mhux il-każ. Aħna kontra l-eċċessi, kontra dawk l-affarijiet li jmorru kontra l-ispirtu nisrani. Il-bqija inħobbuhom bħalma tħobbuhom intkom il-kolli qegħdin hawnhekk. Grazzi ħafna fader. Mela, senjur u għasfi, għajdin. Il-beza ta' laqda tiegħi li kollha kappillan bħalek għax hija tikkontrolla il-membri kollha. Issa aħna nixtiequ ngħidu is-sistema li nsejt tikteb f'dak id-dokument huwa li inti ħadħaddimha fuq sistema ta' records. Kif tħaddem is-sistema tal-opri interni ta' ġewwa li l-artisti tagħmilhom il-ħajja diffiċli għax tibda tinsibilhom it-tentu fit fil-dak tagħhom. U ħaġa oħra,
wara li tajtu l-kedet lil dawk id-dilettanti li kienu jarmaw fil-Knisja fuq ġewwa u dawn ħarġu barra u bdew jagħmlu l-armar tagħhom u jżejnu s-swali tagħhom fil-gażini. Intom għax naqsulkom il-finanzi issa qed taraw kif ħatrażluna. Okay. Il-senjura, Jena nixtieq li ngħid żewġ punti żgħar. Waħda, fuq li qalu lek tal-imġar Don Anton, għadek ma weġibx. U tippruvax tiġġustifika. Mela ma weġibx, Le, ma weġibx. Tippruvax tiġġustifika. Dak illi mhuwiex ġustifikabbli. Hawn min m'għandux flus u jixtieq jerfa' fil-vari. Min jirita, min jirkanta. Dak m'għandux laqsam. Tibda kollox from scratch. Kollox from Le, ma min jirita wkoll mhux taħalli ċans il-fqar biex Jiena personalment naħseb illi trid tibda kollox from scratch. Għax min kulħadd għandu dritt illi jerfa' f'vara. Kulħadd dik waħda number 2 fuq Jiġifieri nġibu l-kulħadd f'borma waħda. Oħroġ! Le! Som nara! It-tieni. It-tieni, kompli. Ġo, issa jkollok ċans tikkonkludi. It-tieni. Però l-aħħar punt, fuq l-armar tajjeb, fuq l-armar inti qed illi fejn wara l-2013 ħajsir dak l-armar għandu jsir armar illi huwa tassew meħtieġ. Qed ukoll illi dik il-kelma tassew meħtieġ se toħloq mekkaniżmu għaliha. Jiena kont nippretendi illi fid-dokument dan il-mekkaniżmu kellu jissemma mhux is-saħħa joħroġ id-dokument finali u mbagħad il-mekkaniżmu li qed tgħid inti joħroġ fid-dokument finali għax jiena l-Kurja naħseb nafx tagħmel, il-Kurja se tagħmel ħadd toħroġ il-mekkaniżmu li qed tgħid inti fid-dokument finali. U mbagħad mhux se jgħidlek imur individwu imur każin u jgħidlek Don Anton jgħidlek jiena nista' nagħmel set pavaluni f'di triq. Issa l-armar kulħadd jaf l-armar huwa orrejt u mhux daqshekk essenzjali imma huwa importanti u inti ħadd tgħidlu le dik waħda u t-tieni nies qed titolbu il-polza qed titolbu l-insurance biex ikolkom kopja tal-insurance tajjeb. Jiena ma nafx imma jien jekk M'hemmx hekk. Mela xek, ejt li xek. Li hemm huwa li min għandu l-armar jagħmel polza tal-insurance tiegħu. Mhux li għatina, bordieri, mhux kull min ifettillu jagħmel l-armar jitfaħħa fuq il-polza tal-insurance tal-parroċċa. Mhux il-pulizija Thank you very much, Signor Temmek. Taħroġ il-parroċċa. Mela veru maqtuħta. Mela, hemm xagħti Godfrey u daqshekk. Godfrey. Ejtejn ix-toħroġ il-parroċċa. Tex tħallejna. Mela, Godfrey. Ek tippermetti li għatta l-axħar ta' posta biex miżuri li huma pożittivi. Qegħdin nitkellmu fuq patrimonju. Naħseb hawnhekk kulħadd jaqbel hemm żewġ affarijiet. Il-festi għandhom jevolvu b'mod naturali. U jidher li hawn qatt ħafna li kulħadd ikun partiċipant attiv fihom. Hemm ħaġa li ngħidula llum il-ġurnata deċentralizzazzjoni. Illum is-soċjetà kollha miexja fuq dak il-punt. Hawnhekk għandna dokument li jiet jimxi bil-maqlub ta' trend li miexja is-soċjetà mhux biss Maltija imma kull soċjetà li hawn fl-Ewropa u pajjiżi oħrajn. Allura jiena se nipprova b'mod personali nelenka miżuri ta' struttura ta' kif jistgħu jimxu biex kulħadd jitfit vera insaħħu l-festi flimkien. Mhux nirrestawrawhom, insaħħu l-festi flimkien. L-ewwel ħaġa qabel xejn qed nassumi l-awtorità ċivili qiegħed tagħmel il-forza tal-bonordni l-pulizija jiġifieri qiegħda iżomm il-ħarsa tal-żamma tal-imġieba, tal-kortezija, tal-regoli tan-nar, eċċetera, uniformi mal-pajjiż kollu. Għax hemm diskrepanzi. F'kull lokalità jien nara li hemm tliet benarji. Wieħed f'kull lokalità jiġifieri at micro level, ieħor fuq skala nazzjonali u ieħor fuq bord ħafna ikbar minn hekk. U se ngħid x'inhuma l-idejat. F'kull lokalità. Kull lokalità għandha l-karatteristiċi tagħha, għandha l-irqaqat tagħha u hawnhekk ġew żvelati. Allura li għandu jiġri għandu jkun hemm żewġ bordijiet fejn ikun hemm wieħed li għandu x'aqsam mal-festa interna u l-proċessjoni u li ieħor fuq il-festa esterna. In-nies interessati fihom huma differenti. Għandu jkun hemm chairman li huma indipendenti. Daw bejnietom kemm jista' jkun għandhom jissolvu l-intriċċi li jeżistu f'dik il-komunità. Jekk ma jaslux għandu jkun hemm pjan serju fejn daw jistgħu jirreferu l ħadd ieħor. Fuq skala nazzjonali għal festi ta' barra
jistaw jeżistu tleta qdiet. Dawk tal-banet, dawk tan-nar u dawk tal-armar. Allura, jekk dawn jieħdu l-autoregulation bis-serjetà f'idejhom, xi ħaġa li Guder qed iħajjar imma mhix miktuba f'dak id-dokument,